Madwar 5 snin ilu, spiżeriji f'pajjiżna bdew ibijaw il-morning after pill wara sensiela ta' laqat, diskussjonijiet u dibattiti. Sal-ġurnata tal-lum għad hawn spiżeriji li ma jbijawx jew saħansitra jirrifjutaw li jbijaw din il-mediċina għal raġunijiet ta' kuxjenza u moralità fost oħrajn. Fil-fatt, Kruta One News żar 5 spiżeriji u rnexxielu jakkwista din il-mediċina minn spiżerija waħda biss. Fil-waqt li oħrajn irreferewna għal spiżeriji oħra. Tabiba li tispeċjalizza fuq saħħet il-mara spjegatilna x'tagħmel eżatt din il-mediċina. Il-morning after pill hija tipprevjeni l-ovulation, ġifieri ħadd twaqqaf milli tinqata' l-bajda. Huma hormones li ħajprevenu dan il-proċess. Mhijiex abortive, meta nitkellmu fuq abortive hija li tneħħi tqala u l-morning after pill ma tistax taħdem hekk. Ġifieri min jipprova jieħu il-morning after pill biex waqqaf it-tqala li diġà bdiet mhux ħataħdem hekk. Dr. Frendo Balzan qaltilna li fis-suq hawn żewġ tipi ta' morning after pill. Il-morning after pill għandha time limit, ġifieri hemm żewġ tipi li huma available ta' morning after pill, waħda tittoħodha within 3 days u l-oħra within 5 days. Ġifieri jekk inti għaddejt il-ġurnata u ma sibx spiżerija li qditek, isek tħossok qed taħli l-ħin u iktar ma jgħaddi l-ħin, iċ-chances li il-morning after pill taħdem ħajonqsu. Minkejja dan, isaħqet li l-morning after pill għandha tittieħed b'responsabilità kbira. Darba kelli xi ħadd li ġiet għaliex il-period kien qed iħawdilha u wara ħafna mistoqsijiet kienet qed tieħu l-morning after pill wara kull darba li kien qed ikollha x'taqsam. Qed nitkellmu fuq hormones ta' mhux ċajta, dawn il-hormones doża kbira, doża qawwija iktar mill-contraceptive pill normali għax jitwaqqaf l-ovulation. Allura importanti li jekk noħduha mhux ħanoqogħdu nilagħbu bihom għax iqelbilna is-cycle kompletament. Minħabba li l-ħin huwa ingredjent essenzjali, Frendo Balzan tenniet fuq l-importanza li din tkun disponibbli. Dik ukoll tikkawża ansjetà f'dik il-mara f'dik il-persuna li qiegħda tipprova ssib soluzzjoni għall-inkwiet tagħha. Issa jista' jkun li m'għandix bżonn tieħu l-morning after pill, għalhekk infatti questionnaire ċertu domandi li jridu jinstaqsew biex tara kux tajjeb jew kux utli li dil-mara tieħu l-morning after pill, però din tkun available għaliex jekk inti tmur ġo spiżerija waħda m'għandix, it-tieni l-oħra m'għandix u dawn accidents jistgħu jiġru anke iktar komuni fil-weekends fejn ikonna inqas pharmacies available, l-ansjetà tiżdied.